Fl-aħħar sena l-ebda priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin ma testja pożittiv għad-droga. Dan ġie notat mit-Times of Malta li ppubblikat filmat ta' aktar minn 40 minuta minn ġewwa l-ħabs fejn il-ġurnalista Mark Lawrence Zammit seta' jiltaqa' mal-priġunieri, jidħol fiċ-ċelel u jara bajneh kif jaħdem il-ħabs taħt it-tmexxija tad-direttur tal-ħabs Chris Sigersma. Fil-fatt punt li notat it-Times of Malta huwa kif taħt Sigersma it-testijiet ta' droga fuq il-priġunieri żdied bid-doppju bi kważi żewġ terzi tal-priġunieri qed jiġu ttestjati kull xahar. Fil-fatt it-testijiet kollha droga fl-aħħar 12-il xahar ħarġu fin-negattiv hekk kif id-direttur innifsu jinkoraġixxi lir-residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin biex jipparteċipaw fi programmi ta' edukazzjoni u anke xogħol. It-Times ukoll innotat kif fil-ħabs hemm diviżjoni ġdida għall priġunieri li jkunu għadhom kif daħlu u li qed isiru anke xogħlijiet ta' riġenerazzjoni f'diviżjonijiet oħrajn waqt li hemm pjani biex tinbena diviżjoni ġdida u l-bini ta' uffiċċji u faċilitajiet oħrajn għall-viżitaturi. Brabta ma' dan il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri kkummenta fuq il-medja soċjali fejn qal kif taħt il-Partit Nazzjonalista il-politika dwar il-ħabs kienet tagħtihom id-droga ħalli joqogħdu kwieti waqt li l-post kienu jmexxuh il-baronijiet u mhux l-uffiċjali. Il-Ministru saħaq li Gvern Laburista assigura li l-ħabs ikun ħieles mid-droga, naddaf u kontinwament qed itejjeb il-faċilitajiet filwaqt li introduċa oħrajn ġodda fosthom servizzi mediċi u saħaq kif hemm ukoll tentattiv ġenwin ta' riabilitazzjoni permezz ta' diversi professjonisti. Dan kollu jiġi ftit ġimgħat wara r-rapport tal-Ombudsman dwar is-sitwazzjoni fil-ħabs 4 snin ilu bil-Gvern itenni kif l-aħħar snin sar ħafna titjib fil-faċilità wara li ġiet eliminata il-pjanka ta' droga. Xi ħaġa li issa anke Times ikkonfermat wal daqstant twaqqar argumenti folozz u kritika inġusta mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li fi żmienha fil-Gvern l-istorja kienet kompletament bil-maqlub bid-droga saħansitra tiġi traffikata internament. Fost l-inizjattivi tal-aħħar snin fil-ħabs hemm l-introduzzjoni ta' care plan għal kull priġunier, 3 halfway houses ġodda, 40 standard operating procedure fl-operat ta' kuljum, l-inklużjoni ta' professjonisti bħal psikjatri u social workers, l-ingaġġ ta' uffiċjal edukattiv u l-ftuħ ta' post barra l-ħabs biex priġunieri jiltaqgħu ma' wliedhom f'ambjent differenti fost l-oħrajn.